nipproponu l-blueprint il-ġdida ta' kif il-politika kif narawa aħna, politika tajba, imparzjali, onesta, politika li tagħti ġustizzja, demokrazija u integrità anka fil-politiċi li huwa il-bżonn immedjat u essenzjali għalissa għall-partit, għall-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sostna dan waqt il-programm Issues fuq Net FM fejn qal li spiċċa żmien tal-politika partiġana u wasal iż-żmien li verament nagħmlu dak li huwa taġi tal-pajjiżna fejn inaqdu u jkollna l-kuraġġ li nemmnu li Malta aħna l-koll. Dan jeħtieġ isir għax Malta tinsab fi kriżi. Bħalissa Malta hija iktar minn marida, Malta hija imkisra. Mhux qed jgħidu l-Partit Nazzjonalista, qed jgħidu kulħadd qed jgħidu id-Deputat Prim Ministru Chris Fern li issa qed jikkontestaw wkoll it-tiġrija għall kap ta' Partit Laburista għall Prim Ministru. Malta mkisra kważi b'mod irremedjabbli, allura li ma jissewwix. Adrian Delija qal li tkissru l-istituzzjonijiet u tkisser dak kollu li nbena f'55 sena mill-indipendenza l-hawn. U dan għaliex l-għodot ta' demokrazija minflok intużaw għal ġid komuni, intużaw biex dawk il-ftit korrotti u kriminali ma jinqabdux. Għala l-biraħ il-President tar-Repubblika stess. Malta's not this gang of criminals. Issa qal Adrian Delija wieħed irid jara x'se jkun qed jagħmel Prim Ministru ġdid. Anka fid-dawl li żewġ kandidati li qed jikkontestaw it-tmexxija tal-Partit Laburista u li ilhom siġġu ma' Joseph Muscat is-snin, issa bidlu l-kantalina tagħhom mill-lejl għan-nar. U qed jgħidu dak li ilu jsostni l-Partit Nazzjonalista li l-Kummissarju u l-Avukat Ġenerali għandhom jitilqu. Bet għandek Kummissarju tal-Pulizija li qed jipproteġi l-kriminali flok qed jipproteġi il-dawk li huma ċittadini Maltin u għawċin. Ma tiġerf da, meta għandek Avukat Ġenerali illi flok qed jipproteġi l-interessi taċ-ċittadini, il-proprjetà tagħna, taxxi tagħna tagħkom ta' dawk li qed jisimgħu, ma triċerf minn flok qed jipproteġi l-interessi tal-privat u tal-kriminal. Tiċerf da? Il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' semma l-promozzjonijiet ta' persuni fl-Armata u li kienu magħżula direttament minn Kastilja u qal li l-Armata trid tkun tal-Maltin kollha. Semma wkoll il-kuntratt tal-Vitals li dwaru għada għaddejja inkjesta u li implikata fiha hemm il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna, il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona u l-eks Ministru Konrad Mizzi, kuntratt li sewa kemm xasew lill-poplu Malti wawċi. Dan qed nitkellmu fuq kuntratt ta' 2000 miljun. U l-ikbar investiment li ħanamlu u l-iktar ħaġa importanti li għalna għażiża lina s-saħħa u l-kura, l-ikbar ammont ta' flus li kellna tajnihom il-xaħat li ma kellux ġurnata waħda b'esperjenza fis-sptar, klinik, poliklinik, x'inhi? Xejn fil-kura. Imma di mhux serqa. Għadha mhux ħallelin daw, huma ħallelin. Enut li jiġi issa il-Deputy Prime Minister, forsi si Prime Minister, Chris Fern, jgħid isma' that wasn't the real thing. Dik serqa, dik ħadma, dik frodi x'nox real thing hu. Adrian Delija tkellem dwar ir-rapport Grant u qal il-kontenut tiegħu għandu jsir pubbliku għaliex l-informazzjoni hija ta' interess lill-poplu Malti. Huwa qal li hu u l-Partit Nazzjonalista se jibqgħu jinsistu biex verament pajjiżna jiġi qabel kollox. Irridu nnuru li kapaċi nqumu biex nissalvagwardjaw il-pajjiżna. U l-Partit Nazzjonalista ħajjiġġedded ħajjinbidel internament biex kun dak it-tip ta' partit illi jqum għal pajjiżu f'din il-mument illi hemm bżonnu. Kristina Majra għal Net News.